Il-Gvern nieda Venture Capital Fund ta' 10 miljun euro bilan li jservi ta' għajnuna għal startups li jaf isibu diffikultà meta jfittxu sosten mill-banek. Ħabar dan il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri waqt it-Tech Expo li qed tittella fuq 3 ijiem u qed isservi ta' vetrina għal bosta kumpaniji u l-ħidma tagħhom u spjega kif bħala Gvern se jkun qed jinvesti b'equity f'dawn il-kumpaniji, partikolarment fuq isma ta' teknoloġija innovattiva bħal video game development, fintech u esports. Xkembri spjega kif l-għana ta' dan il-venture capital u li l-Gvern jgħin l-intraprendituri ambizzjużi joħolqu prodotti u soluzzjonijiet innovattivi biex pajjiżna tiġi assigurata ekosistema sħiħa ta' support ta' finanzjament. Gvern li ma jibżax imexxi qudiem u llum għalhekk nidejna għamilna l-istrutturi in place biex kun hemm checks and balances kif din ħadd tkun qed taħdem fosthom anke mas-settur privat sabiex naraw li jkollna venture capital fund u nkunu allura nistgħu ngħinu il dawn il-kumpaniji mod partikolari mill-qasam diġitali u teknoloġiku biex jagħmlu l-qabża li jmiss. Spjega kif id-diġitalizzazzjoni tmiss ma' bosta setturi fejn spjega kif perjodu ta' 10 snin l-ekonomija diġitali ta' pajjiżna kibret b'4 darbiet aktar, frott tal-istrateġija ċara ta' dan il-Gvern f'dan il-qasam u tenna dwar l-importanza ta' esibizzjonijiet bħal dik ta' Tech Expo. Li nagħtu l-opportunità lill-industrija Maltija li tkun tista' teżebixxi hawnhekk is-servizzi u l-prodotti tagħha, speċjalment il-qabża li għamlet fl-aspett diġitali u allura nistgħu naraw li fabbriki tradizzjonali jinvestu fil-qasam diġitali ta' digitalizzazzjoni u automation u naraw l-investiment li llum il-fabbriki minn kmamar tal-produzzjoni ġew laboratorji tista' tgħid u allura hemmhekk l-importanza li nkomplu nippromuovu. It-Tech Expo se tkun miftuħa għal pubbliku b'xejn nhar il-ħamis li ġej, fejn wieħed flimkien mal-familja tiegħu jista' jattendi u jsegwi mill-qrib l-innovazzjonijiet fid-dinja diġitali.